Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Karnival ta' Malta li ilhom isseħħu fi gżritna għal mijiet ta' snin jirritornaw bil-briju, il-kulur u t-tradizzjonijiet kollha relatati mid-9 sa 13 ta' frar li ġej. Bi programmi mli daqs bajda u b'attivitajiet tal-familja kollha, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonici, tkellem dwar l-importanza tal-Karnival fil-kalendarju kulturali Malti, mhux biss mill-lat storiku u patrimonjali imma aktar importanti minn hekk fi żminijiet tal-lum bħala ċelebrazzjoni ħajja u kontemporanja. Waqt konferenza tal-aħbarijiet u qalu wkoll il-Karnival ta' Malta fih nifsu attrazzjoni anke l-barranin li jżuruna f'dan is-żmien tas-sena. Hija wkoll ċelebrazzjoni tal-innovazzjoni għaliex kull sena li tgħaddi qed naraw il-Karnival jimxi l qudiem jikber u jsir iktar sabiħ. Din is-sena nemmnu li se jkun l-iktar karnival kbir u sabiħ li qatt tagħmilna fl-istorja kulturali ta' pajjiżna u nemmnu li dan il-karnival se jkun opportunità sabiħ immens għall-adulti imma l-iktar għat-tfal illi jieħdu gost u jipparteċipaw f'din il-festa ta' kuluri u ta' pożittività. Tħabbar il-programm estensiv ta' din is-sena sjara l fuq minn 23 kumpanija ta' sfin li ju rekord assolut tal-Karnival ta' Malta, karrijiet b'ħafna temi differenti u nukleju ta' ħafna satira fejn jitlu kantanti u artisti kbar barranin. Il-Karnival qed isir f'kollaborazzjoni sfiqa ma' Festivals Malta u ma' Heritage Malta li b'għajnuna tagħhom se jagħmlu ċelebrazzjoni oħra ta' suċċess. Ewlenija fil-programm hemm ukoll il-Arċilla, it-tradizzjoni tat-teatru tat-triq li kienet ipprattikata fi żmien il-Kavalieri ta' San Ġwan u li din is-sena se tagħlaq 10 snin meta ngħatat il-ħajja minn ġdid. Dan l-avveniment teatrali se jkun varat fi triq l-ordinanza bis-swit it-Teatru Rjal taħt id-direzzjoni u l-proġezzjoni ta' Joseph Gallia. Minn barra fil-Belt Valletta, il-Karnival se jinfirex ukoll f'diversi postijiet oħrajn fosthom il-Ħamrun u ż-Żuriq. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Franz Aġus, tkellem dwar il-memorja ta' Pawlu Kurmi il-Pampalun li hu meqjus minn ħafna bħala l-missier tal-Karnival propju għaliex dan se jkun l-ewwel Karnival se jittella wara mowtu. Ħabbar li se kien hemm ukoll dokumentarju ntella b'kollaborazzjoni ma' TVM dwar dan. Il-Karnival huwa propju joħroġ mill-komunità min-nies. Il-karrijiet li naraw, is-sfin li naraw, il-kostumi li naraw ġejjin minn irħula u minn postijiet, minn kumpaniji differenti li dawn fil-ħin liberu tagħhom ikunu qed jagħmlu dan ix-xogħol kollu, dak ix-xogħol sabiħ kbir li naraw fil-Karnival, xogħol li ngħidu li huma dilettanti ma kważi huwa xogħol professjonali. U ta' dan irridu nirringrazzjawhom għax b'dal mod qegħdin iżommu ħajja l-kultura tagħna l-Maltin. Tkellem ukoll id-direttur artistiku tal-Karnival ta' Malta, Jason Buzuttil, li aċċenna bisħieħ fuq l-importanza tal-inklusività dan kif din is-sena l-Kumitat Organizzattiv ħaħsib li din is-sena jkun hemm ġifna mit-tfal u adulti b'bżonnijiet speċjali. Wara 20 sena ħanerġgħu naraw il-banda tradizzjonali tuħżen fil-Karnival, ħanaraw ukoll grupp tal-special needs ukoll li jisnu kemm is-sibt filgħodu kemm it-tnejn, jiġifieri dik xi ħaġa innovattiva wkoll dis-sena. Inħeġġeġ in-nies biex daw il-5 ijiem jinaqdu magħna u jgawdu l-Karnival kif nafu nagħmlu aħna l-Maltin. Aktar tarif dwar il-programm tal-Karnival jinsab fuq is-sit uffiċjali www.festivals.nt jew il-mezzi soċjali tiegħu Facebook u Instagram.